Id-deputat Laburista Justyne Caruana irriżenjat Minn Ministru Għal Għawdex. Dan wara rapport fil-midja li fiħinat li f'Settembru tal-2018 l-eks assistent Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta li huwa wkoll ir-raġel ta' Caruana kien siefer ma' Yorgen Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'istqarrija Valletta ddikjara bl-aktar mod skiet li fi żmien li huwa siefer ma' Fenech ma kienx għadu membru fil-korp tal-Pulizija u sostna li ma kienx infurmat li Fenech kien suspettat fl-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. Ir-riżenja tħabbret b'mod uffiċjali mill-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel seduta parlamentari wara l-btajjel tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Ninforma lill-Kamra illi aktar kmieni irċivejt ittra mingħand l-Onorevoli Justyne Caruana fejn informatni illi kienet qiegħda tagħti r-riżenja tagħha minn Ministru. Jien aċċettajt din ir-riżenja. Fl-ittra tagħha Dr. Caruana li servit ta' Ministru Għal Għawdex għal dawn l-aħħar sentejn u nofs qalet li hija totalment estranja l-istorja pubblikata fil-midja u għalkemm għandha l-ebda konnessjoni mal-fatti kienet qiegħda tissottometti r-riżenja tagħha minn Ministru b'mod immedjat. Justyne Caruana sostniet li dejjem qediet fedelment u b'dedikazzjoni assoluta l-inkarigu f'dat lila u dejjem imxiet b'rettezza u korrettezza u għalhekk talbet li tkun tista' tiddefendi isimha minħabba wlieda. Minnati hawn il-Prim Ministru ringrazzja lil Justyne Caruana għall-ħidma sfiqa tagħha tul is-snin. Nieħu l-okkażjoni tal-lum biex nirringrazzja lill-Onorevoli Caruana tal-ħidma tagħha, tal-ħidma li għamlet b'mod partikolari b'Risq Għawdex u l-Awċin fi żmien li kienet tokkupa l-kariga ta' Ministru Għal Għawdex. Nirringrazzja wkoll għall-ħidma tagħha li għamlet b'mod partikolari għall-anzjani u persuni b'diżabilità fi żmien li kienet tokkupa l-kariga ta' Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva. Nirringrazzja wkoll tal-ħidma kbira tagħha li għamlet bħala membru parlamentari b'risq il-poplu Malti u għawċi kollu. Għażiet jgħid li kemm damet fil-kariga ta' Ministru Għal Għawdex, Justyne Caruana ħallit impatt pożittiv fuq il-gżira Uċija. Waqt li sostna li Justyne Caruana se tkompli sservi fl-irwol tagħha ta' membru parlamentari, il-Prim Ministru tenna li permezz tal-ħidma tagħha kienu ħafna dawk il-familji u individwi li benefikaw frott id-deċiżjonijiet tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.